L-attakki u d-diskors tal-mexxej Laburista Robert Abela fil-konfront tal-ġudikatura mhux ġustifikati u jmorru għal kollox kontra il-kodiċi tal-etika. Din hija l-kundanna ċara tal-Aqda Studenti tal-Liġi fil-konfront tal-Prim Ministru wara l-intervista li saritlu minn Andrew Azzopardi sibt filgħodu. L-INSL saħqet illi l-fatt li Abela qajjem suspett illi l-inkjesta maġisterjali fil-konfront ta' Joseph Muscat kapaċi tkun konkluża qrib l-elezzjonijiet ifisser illi Abela jiddubita mill-imparzjalità tal-Maġistrat Gabriella Vella sqarrija illi ddajjef fl-integrità tal-ġudikatura. Għaldaqstant, l-istudenti appellaw sabiex l-ogħla uffiċjali fil-gvern ma jkomplux b'dawn l-attakki fuq l-istituzzjonijiet li huma l-pilastri tad-demokrazija u prinċipji tas-separazzjoni tal-poter. Attakki minn Abela li tul din l-intervista ma kinux biss indirizzati lill-qrati, bil-Prim Ministru jattakka wkoll il-professjoni tal-ġurnalisti u min għall-kredibilità tagħhom, dan apparti li attakka lil George Hisler u deċiżjonijiet il ħa meta kien għadu jokkupa l-pożizzjoni ta' Kummissarju għall-Standards u surrealment ma qalx b'mod ċar u tont illi il-bib tal-Partit Laburista huwa magħluq għal Konrad Mizzi, Keith Schembri u Chris Cardona. Dan fil-waqt illi fl-aħħar jiem faħar ukoll id-deputat Rosjan Kutajjar u sansit tret jgħid li talbet biex tiġi introdotta lura fil-grupp parlamentari Laburista war minn hekk faħħar lill-predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Tul din l-intervista Abela wera kemm hu dajjef fil-konfront ta' Muscat meta tax jifhem li ma jistax jgħidlu le. Jiena segwejt l-intervista illi ta' Dr. Muscat ftit tal-ħin ilu waqt li qed nirrekordjaw lil Malta. Ma samx titkellem miegħek qabel. Le. Huwa stess illi jagħmel il-konsiderazzjonijiet tiegħu u nemmel dawk il-konsiderazzjonijiet huma dawk li huma relevanti għad-deċiżjoni tiegħu jekk jikkandidax ruħu jew le fisem il-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament. Ġifieri hu jiddeċiedi. Però nagħmel din id-domanda lilek. Jekk ir-risposta tiegħu tkun iva, għaliex għandi ngħidlu lejjena. Dajjef ukoll quddiem Rosjan Kutajjar illi wara li fetħilha bib beraħ biex tiġi lura wara li qaltlu biex tirritorna, issa mhux jeskludi li tikkandida għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. U għaldaqstant qed jagħtix jifhem il mill-ġdid il-Prim Ministru se jagħmel U-turn oħra. Rosjan naħseb ħarbitlek dak li għadni kif għatlek li għamlet talba biex tidħol lura fil-grupp parlamentari Laburista u dik se tiġi diskussa u proċessata mill-istituzzjonijiet. U se tkun tista' tikkandida ruħha tal-partit. Hemm deċiżjoni li tittieħed fih dan l-istituzzjonijiet tal-partit. Jiġifieri l-ewwel fil-grupp parlamentari, mbagħad grupp parlamentari u eżekuttiv. Dan kapitlu magħluq Rosjan Kutajjar ħana tikkontesta għall-elezzjoni ġenerali mal-Partit Laburista. Elezzjoni kandidatura fisem il-Partit Laburista qed neskludija minn issa stess. Ironikament, inqas minn 24 sija wara li xandret din l-intervista fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Robert Abela qal illi hu qed imexxi partit illi ma jibżax mill-bidla. Partit li ma jibżax jibdel u fuq kollox li ma jibżax jinbidel huwa stess. Iżda, l-avvenimenti li seħħu fl-aħħar jiem, ir-ritorn ta' Muscat, il-bib miftuħ beraħ għal Rosjan Kutajjar u Justin Caruana u l-fatt li reġa' tfaċċa l-eks Ministru Chris Cardona fuq programm eżiljat tal-Messaġġier Laburista Manuel Kuxkieri jagħtux jifhmu illi mhux talli l-Partit Laburista jibża jinbidel talli ma jridx jinbidel u wisq anqas jista'.